Tul l-aħħar sena il-prezz taż-żejt żdied bi 80%, żieda li reġgħet fl-aħħar jiem hekk kif il-prezz taż-żejt żdied bi kważi 10%. Iżda din iż-żieda ma affettwat b'ebda mod il-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżna li baqgħu irħas b'mod konsistenti, filwaqt li l-prezzijiet tal-fjuwil baqgħu jorħsu. Minn stħarriġ li għamlet il-Gazzetta Kulħadd jirriżulta li f'Jannar ta' din is-sena il-prezz taż-żejt Brent Crude kien laħaq medja ta' 28 ċenteżmu. Il-prezz żdied kull xahar ħlief f'Lulju biex sal-ġimgħa li għaddiet tela' għal 50 ċenteżmu. Il-prezz tal-petrol f'pajjiżna naqas b'5 ċenteżmi kull litru, dan meta fl-Ewropa kien hemm żieda ta' 3 ċenteżmi. U dak tad-diesel f'Malta naqas b'7 ċenteżmi, meta fl-Ewropa kien hemm żieda ta' 8 ċenteżmi fid-diesel. Il-prezz tal-gass f'Malta naqas bi 12%, waqt li madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm tnaqqis ta' 6%. Il-prezz tad-dawl baqa' stabbli, dan minkejja li skont l-indiċi il-prezz tal-elettriku maħdum mill-Eurostat madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm żieda fil-prezz tad-dawl ta' 0.3%. Il-prezz tal-ilma f'pajjiżna baqa' wkoll stabbli, dan minkejja li skont l-indiċi tal-prezz tal-elettriku maħdum mill-Eurostat madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm żieda ta' 1%. Aktar minn hekk kif ikkonfermata statistika tal-Eurostat din il-ġimgħa, il-familji Maltin u Għawċin kellhom l-inqas spejjeż marbuta mad-dar primarjament dawl, ilma, gass u fjuwil soħra minn fost il-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea.